Il-Ministeru tal-Intern ippubblika strateġija ġdida dwar l-immigrazzjoni li fi kliem il-Ministru Carmelo Abela għandha lan li toħloq bilanċ bejn id-drittijiet tal-bniedem u s-sigurta. L-istrateġija li primarjament tiffoka fuq l-akkoljenza ta' dawk li jfittxu l-ażil u l-immigranti irregolari kienet ippubblikata wara perjodu ta' konsultazzjoni pubblika. Fost oħrajn toffri gwida ta' x'għandu jsir la darba immigrant jasal Malta. Bil-politika l-ġdida immigrant għandu jmur f'dik li qed tissejjaħ Initial Reception Facility u minn hemm ikun deċiż jekk imurx f'detenzjoni jew xi alternattiva għaliha. Id-dokument jispjega fid-dettall x'inhu l-irwol tal-Pulizija u kif għandu jaġixxi mal-wasla ta' immigrant. Telenka wkoll xi proċeduri għandhom jieħdu l-awtoritajiet tas-saħħa u kif għandha tkun proċessata talba l-ażil. Jirregola wkoll id-detenzjoni fejn meħtieġ u din tvarja bejn 9 xhur u sena u nofs skont iċ-ċirkostanzi. Waqt laqgħa li saret ma' numru ta' organizzazzjonijiet mhux governattivi fil-qasam tal-migrazzjoni, il-Ministru Abela rrimarka li din l-istrateġija għandha lan li jkun żgurat li d-drittijiet ta' dawk li jfittxu l-ażil ikunu assigurati mingħajr ma jipperikola s-sigurtà tal-pajjiż. Il-Ministru Abela qal li l-miżuri jissodisfaw il-kriterji meħtieġa mill-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem fis-sentenzi tagħha relatati ma' Malta. Bl-istess mod huma konformi mal-istandards għoljin li joħorġu mill-leġiżlazzjoni tal-Unjoni Ewropea permezz tad-Direttivi Ewropea dwar il-kundizzjonijiet ta' akkoljenza. Id-dokument jipprovdi għal sistema ta' akkoljenza inizjali tal-migranti li jkunu għadhom kif jaslu, kif ukoll għal inizjattivi marbutin mad-detenzjoni u l-akkomodazzjoni fiċ-ċentru miftuħ. Fid-dokument, il-Gvern iżomm mal-impenn li ma jaqfilx tfal u persuni vulnerabbli f'ċentri ta' detenzjoni. Fistqarjant qal li l-Ministeru tal-Intern se jkun qed jaħdem lejn l-implementazzjoni li jindirizza r-riorganizzazzjoni tas-sistema ta' akkoljenza f'Malta u jsaħħaħ il-proċeduri li jidentifikaw dawk li huma verament fil-bżonn ta' protezzjoni internazzjonali. Il-Ministru Carmelo Abela ħal opportunità biex jesprimi l-gratitudni lejn dawk kollha li pparteċipaw fit-tfassil tal-istrateġija b'mod partikolari l-NGOs għall kontribuzzjoni tagħhom.